January 2018 prayer meeting. Bisem tal-Missir, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Sa kemm jiena immur nġib lil Ġesu, nġib lil Ġesu u Ġesu jobdina. Sa kemm nġibuh fostna, nisimgħu din is-song hekk li hija huma songs ewkaristiċi, però sa dan it-tant nidħlu ġa f'atmosfera ta' tal-please. Raddejna s-salib jekk nitolbu l-mulej ineħħilna minn moħħna bħalissa dak kollu li mhux hu. O Ġesu, Ewkaristija, kun inti l-ferħ u lena ta' ħajti kollha. O Ġesu, Ewkaristija, kun inti l-ferħ u lena ta' ħajti kollha. O Ġesu, Ewkaristija, kun inti l-ferħ u lena ta' ħajti kollha. Inħarsu lejn dan Ġesu, il-qdusija ġiet fostna. Tina fommu li kapaċi jfaħrek. Qaddis ngħidulek flimkien mal-qtajja tal-anġli u l-qaddisin ma tamt eluf u eluf libsin il-libsa bajda jimxu wara l-ħarruf u jgħidu qaddis, qaddis, qaddis. Ekku sansibu mill-karti tal-kant ta'kom number 8. Turn your eyes upon Jesus. Nifissa għajnejna f'dan Ġesu, il-qdusija li hawn qudiemna. Iva, turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face. Wiċċek ma jidirx mulej, ma l-fidi tajdinna li wiċċek qiegħed hemm. Look full in his wonderful face. Meta tagħmel hekk, all the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Nisimgħuha. Turn your eyes upon Jesus. Nkomplu nifissa għajnejna f'din l-ostja qaddisa fejn jinsab dan Ġesu bil-preżenza vera qaddisa tiegħu. Jinsab hemm bil-ġisem, bid-demm, bir-ruħ u bid-divinità. Ġejna hawnhekk mulej
Ekku fil-bidu ta' din is-sena huwa l-ewwel programm tagħna Ġesu li nixtiequ inkomplu din il-mixja ekku ta' darba fix-xahar li nintaqgħu flimkien madwarek, madwar din il-qdusija li l-kapaċità li għandek int mulej ma tinsab imkien. Ejna mulej nitlu f'din l-intimità miegħek. Tina sena qaddisa, tina moħħ għaref li jaffanna ruħu ekku bħalma naffannaw ruħna għal dak li hu materjali, tina l-kapaċità li naffannaw ruħna għal dak li hu spiritwali. Enna ma nejjew qatt mulej noħorġu klim ta' tifħir għax inti jixraqlek kull tifħir. Enna ma nejjew qatt najdulek grazzi. Kontinwament din il-kelma rridu noħorġuha minn fomna għax kontinwament qed tieħu ħsiebna u tipproteġina u ttina dak li hu meħtieġ. Int qaddis, int wajjeb, int bravu iżjed minna mulej. Enna nindunaw li int bravu iżjed minna. U int m'intix kapaċi tagħti jekk mhux imħabba, anki jekk tibgħat marda, anki jekk toħdilna l xi ħadd. Ma nifhmux, naħsbuk m'intix qed taġixxi tajjeb magħna. Tina l-kapaċità li anki f'dawn il-mumenti avolja ebsin ikonna l-kapaċità ngħidulek grazzi. Ġejna nfaħruk, nirringrazzjawk u ta' bnedmin dajfa li aħna mulej. Taf inti kemm ikonna mumenti ta' tensjoni fil-ħajja tagħna, kemm ikonna mumenti ta' mart u dwejja jaħkmuna kultant mulej. Għalhekk ġejna hawnhekk mulej bil-ħeġġa kollha biex infaħruk u nirringrazzjawk. Imma anke bid-djufija tagħna. Għax inti is-sosten tagħna. Kun is-sosten tagħna. Meta nħossuna qegħdin donna ġa fondoq iswed. Ejna nindunaw li anki hemmhekk ikun hemm int bimħabtek biex tħobbna. Grazzi mulej, grazzi, għaddisna, kompli berikna u fejjaqna. Enna mulej, ma ninsewx niġu kontinwament ma ġembek, għax ma ġembek hemm il-paċi, hemm l-għena, hemm il-fereħ. Grazzi mulej.